Karl Camilleri li bejn l-2008 u l-2010 kien kap eżekuttiv tal-Enemalta fl-aktar snin sensittivi u li foka fuqhom ir-rapport tal-Awditur Ġenerali ikkonferma li kien mara li kliet ma' George Farrugia. Farrugia huwa r-rappreżentant Malti għall-kumpanija Tozza u l-persuna li kien ingħata maħfra presidenzjali f'Jannar li għadda brabta mal-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Inti taf ir-relazzjoni bejn Tozza u George Farrugia x'inhi? Iva. Issa, inti l-George Farrugia tafu? Il-tqajt miegħu xi drabi. Maximum if it was true, but I can't. Ma nistax ngħidlek il-verità naf li però ma nistax niftakar 100%. U dan meta kont għadek CEO ovvjament. Iva. Il-ħamis filgħodu saret laqa oħra tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li qed jisma' x-xhieda dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali fuq ix-xiri taż-żejt. Karl Camilleri ammetta wkoll li ġieli ingħata rigali mingħand George Farrugia. Xi darba rċivejt hampers minn George Farrugia. Jista' jkun. Iva jew le? Iva naħseb. Iva. Naħseb niftakar darba rċivejt. Kien kont irċievi xi hampers, ngħidlek il-verità kont naqra qasamhom. Jekk kont irċivejt xi hamper kien in konnessjoni max-xogħol tiegħu, jiġifieri bħala aġent taż-żejt. Imma minn George Farrugia rċevejt. Hampers ix-xogħol jipprova iva. Konnessjoni ma' xogħol taż-żejt. Iva, niftakar xi erba' tifli x'kien hemm. Ma kontx l-kawad li nirċievi hampers, jiġifieri. Meta mistoqsijek għadx iltaqa' ma' George Farrugia, Karl Camilleri qal li kien iltaqa' miegħu dwar il-ħtieġa ta' xi parts għall-Power Station. Karl Camilleri qal li x-xogħol tiegħu bħala kap eżekuttiv u li għalih kien jitħallas il-fuq minn 82,000 euro fis-sena kien wieħed li jirrikjedi ħafna ħin u huwa xogħol illi jgħid. Camilleri żied jgħid ukoll li meta kien ser jitlaq mill-Enemalta ħaseb ukoll li jagħti konsulenza dwar project management u fost il-persuni li ċempel biex joffrulu s-servizz kien hemm George Farrugia. Sa dan it-tant meta kien mistoqsi dwar ir-relazzjoni li kellu ma' Pierre Karabot li kien project manager fil-Ministeru ta' Ostingat, Karl Camilleri stqar li fil-passat kienu sifru flimkien. Inti ma' Sur Karabot tattinna li kellek relazzjoni kontu l-iskola imbagħad eventwalment. It was tipo right back 20 years ago. Now I remember that I saw you 20 years ago, that kind of relationship. Kif ta' ma' tilta. Inti ma' Sur Karabot ġieli sifirt? Sa fejn niftakar jien le. Ma niftakarx, no. Sa fejn niftakar jien le. Iva, darba ħadna l-familji, morna winter holiday. Pierre Karabot huwa l-istess persuna li jissemma fir-rapport tal-Awditur Ġenerali meta Ostingat kien bagħat email bl-istruzzjonijiet dwar tariffa u prezzijiet dwar ix-xiri taż-żejt u li Karl Camilleri ma kienx inkluż fil-korrespondenza. Camilleri stqar li ma kienx hemm il-bżonn li huwa jkun inkluż f'dan l-email minkejja li dak iż-żmien huwa kien il-kap eżekuttiv tal-Enemalta. Intant Karl Camilleri qal ukoll li qabel telaq mill-kariga tiegħu mill-Enemalta huwa talab sabiex iżomm il-laptop tal-kumpanija. Qal ukoll li ħamjaw id-dar dokumenti li kienu miżmuma fis-sejf tal-Enemalta. L-Enemalta kienet tfornik hardware u b'xi laptop pereżempju. Issa. Meta tlaqt mill-Enemalta, dan il-laptop irritornajtu? Le, jiena tlabt li l-laptop nistax nieħdu miegħi. U? Ġi moti li. Tak il-permess xi ħadd? Tawn il-permess il-chairman u tan il-permess il-ministru. Chairman dak iż-żmien William Peter Bailey, tajjeb. Dokumenti miegħek ħadd? Kont ħadd xi ħaġa, mbagħad maġġoranza rritornajthom lura. Justin Caruana sostniet li dawn id-dokumenti kienu proprjetà tal-Enemalta u bekk staqsiet x'kien l-interess tiegħu li jżommhom. Camilleri wieġeb illi żammhom bħala rekord. Fil-laqgħa tal-kontijiet pubbliċi semmit ukoll l-okkażjoni straordinarja fejn il-Kumitat reġa' ltaqa' l-għada li ttieħdet deċiżjoni dwar ix-xiri taż-żejt. Camilleri qal li dan sar meta Chief Financial Officer kien qallu illi ċemplulu rappreżentanti tat-Tozza u l-mentaw li lanqas irċivew telefonata meta ħasbu li kienu kompetittivi fil-prezz meta tefgħu l-offerta tagħhom.